Insellem is-semija kollha ta' Radio Marija f'dan il-mument. Illum sejrin irriflettu hekk naqsmu ftit sibijiet dwar inħobbu lil minu diffiċli li nħobbu. Għaliex għażilt hekk illum bħala suġġett ta' riflessjoni tagħna din it-tema. Għaliex naħseb hija xi ħaġa li jekk irridu nkunu nsara veri, nsara awtentiċi, se nħabtu wiċċna ma' din ir-realtà eżistili. Inutli namlu ħafna diskorsi u eloġi sbieħ fuq l-imħabba, inutli li aħna ġifiri naħsbu li aħna nsara għaliex niċċelebraw is-sagramenti, għaliex imur knisja, ċertament dok ma' port importanti, però il-qofol dan kollu l-tina sabiex aħna nħobbu. Jekk meta niġu għassjuħu fil-fatti fuq dan il-kmandament l-imħabba, dak li jiddistingwina bħala nsara propju nispiċċaw neħlu. U propju li xtaqt nirrifletti ftit dwaru hekk illum ħalli nkunu nsara dejjem aktar awtentiċi. U dak li għandi f'moħħi biex ngħidlek fil-background dak li ħanaqsam magħkom hija d-diffikultà vera, serja, mhux biksuħat. Tajjeb, illi aħna ngħid aħna x'inha magħkom eżisti. Insibuha diffiċli li ċerti nies fil-ħajja tagħna insibuha diffiċli nħobbuhom. U dan jista' jkun qed ngħid insibuha diffiċli għax mhux qed ngħid xi ħadd li hekk kiesaħ luqżis, mhux xi ħadd hekk. Imma id-diffikultà vera meta tixtieq u ma tistax. Umanament tħossok ibblukkat quddiem ċerti persuni fil-ħajja tiegħek. Dinha tista' tiġi eżisti f'diversi ċirkustanzi u għal diversi raġunijiet. Hemm ċerti nies fil-ħajja tagħna li il-karattru tagħhom issa mhux qed ngħid li huma ħżiena ta' imma l-karattru tagħhom fih innifsu lilek ikun idejqek. Donnok ma tara xejn pożittiv, ma tara xejn sabiħ fil-karattru ta' dik il-persuna, għar tħoss ħanitek xi ħaġa minn ġewwa li tkun qed timbuttak minn dik il-persuna, dik il-persuna jista' ma jkollha l-ebda ħtija ta' xejn ħasra. Imma inti tħossha diffiċli. U fuq dan li qed ngħid jiġifieri. Iċ-ċirkustanza meta vera issiba diffiċli sabiex tħobb. Mela jista' jkunu għax hemm kwistjoni ta' karattri, jista' jkunu anke minħabba raġunijiet li azzjonijiet li jkunu ġrawna għaddejna minnhom. U allura naqtaw qalbna li nistgħu nibqgħu nħobbu fil-ħajja tagħna. Naqtaw qalbna nistgħu nerġgħu nafdaw fina fi meta jiġru ċirkustanzi simili fi żwieġ, bejħ biberiji, fuq il-post tax-xogħol. Ngħaddu minn esperjenzi qarsa ta' xi ħadd li forsi fdajnieh u ma ripaċpaċ, xi ħadd li mnalina qed ngħidu xi ħaġa li qed ifhimna mbagħad juża kontrina ma wara darna u għal dejjem tibqa' daqsxejn dik il-persuna ftit timbrata miegħek alla volja inti tkun tixtieq verament fi spirtu nisrani tħobb dik il-persuna. Ġifieri ngħaddu minn diversi ċirkustanzi sisti. U dan tista' tkun qed tgħix f'komunità reliġjuża, tista' tkun patru soru, tista' tkun saċerdot f'parroċċja, tista' tkun missier ta' familja, tista' tkun membru attiv fil-komunità nisranija. Il-fatt huwa li aħna ngħaddu minn dawn l-esperjenzi u xi drabi nispiċċaw nibblukkaw fihom. L-ewwel ħaġa li xtaqt ngħid hija din eżisti hekk sabiex mhux ħanagħti xi soluzzjoni tal dawn l-affarijiet, imma forsi taf x'inti nagħmlu daqsxejn toroq li wasluna l-kanali veri ħalli nkunu nsara anke f'dawn ir-realtajiet. Naħseb l-ewwel ħaġa li tkun ftit ċar fil-moħħ tagħna hija illi l-imħabba mhijiex xi ħaġa spontanja. Fid-dinja tal-lum il-kelma mħabba hija użata u abbużata minn f'diversi ċirkustanzi. U ħafna naħsbu li l-imħabba issa titwieled b'mod spontanju, issa hekk inti tħobb, inti kapaċi tħobb mod spontanju, hekk tħossha fik, titla' fik, issa xi feeling sabiħ. L-imħabba eżistijej titla' ħanejtek b'mod uman, b'mod spontanju fil-ħajja tagħna, però irridu nrealizzaw li l-imħabba hija arti. L-imħabba mhix xi ħaġa spontanja. Titgħallem tħobb fil-ħajja. Ġifieri min jaħseb li jaf iħobb għandu problema. Għax titgħallem tħobb fil-ħajja. Forsi jekk inqabbilha ma' żewġ eżempji tistgħu tifhmuni ftit. Ħudu futboler. Futboler għandu inklinazzjoni ġewwa fih li tagħmlu kapaċi jilgħab il-futbol tajjeb. Però dik biżżejjed li hu spontanju f'dik il-ħaġa ma tagħmlux futboler tajjeb, għandu bżonn jagħmel it-training biex isir futboler tajjeb. Ħudu minn artista. Artista għandu ħanejdu hekk id-don il-kapaċità interna li jkun artista, però ma jfissirx daqshekk li m'għandux bżonn skill, arti
jitallem kif ikun artista. U l-istess ħaġa fejn tidħol l-imħabba sistiji. L-imħabba nħossu li aħna iva bħala bnedmin maħluqina liha hemm imbuttatura interna li din qiegħda frott il-fatt li l-bniedem huwa maħluq taxbiha tal-Alla. Però b'daqshekk ma jfissirx li aħna m'għandniex bżonn l-iskill l-arti tal-imħabba sistiji. U allura naħseb l-ewwel ħaġa nixtieq nagħmilha ċara f'moħħna l-koll anke biex ma naqtawx qalbna meta nsibu ruħna f'dawn iċ-ċirkustanzi, jien għandi bżonn nitgħallem inħobb. Forsi tgħid ħaġa sempliċi però hija ħaġa kbira ta' li tibda ddaħħalha f'moħħok li titgħallem kif tħobb l-imħabba mhijiex spontanja u naturali kif nifhmuha f'affarijiet oħrajn. Trid titgħallem kif tħobb. Tantu hekk li Ġesu qalilna jien se nħallilkom eżempju biex kif għamilt jien tagħmlu intom minn xulxin. Meta qed jitkellem mill-ħadsir ta' riġlejn, jiġifieri Ġesu qed jagħtina eżempju sabiex nitgħallmu kif aħna nħobbu. U allura eżisti meta ikonna din l-arfin ċar, mela jiena rrid nitgħallem il-ħobb. Hekk meta tiġi f'ċirkustanzi se tgħid tara il-dik il-dak jiena ma nistax umanament inġerħu, naċċettah, inħobbu, ngħix il-Vanġelu kif irid Ġesu miegħu, okej. Tippanikjax. Trid titgħallem kif tħobb. U dak li ħana niflettu, trid titgħallem kif tħobb. Tajjeb, tinkwitax jekk f'qalbek ma ssibx din l-imħabba, inkwitek ma trix titgħallem kif se tħobb u kif se tirċievi din l-imħabba. Għax fil-ħajja tagħna bħala bnedmin, xi drabi ċ-ċirkustanzi wasluna tal-ħajja għal ċerti mumenti fejn tgħid jew għajjejt inħobb. Jew xbajt inħobb, jew jien se nieqaf inħobb. Jew jien ma rridx nirriskja nħobb aktar fil-ħajja. Jiġifieri altru nagħmlu ħafna diskorsi sbieħ fuq l-imħabba u l-imħabba nisranija, ma altru meta niġu għall-konkret, meta nsibu daw id-diffikultajiet li xi drabi nħossuhom fina. Mhux biss fil-persuni l-oħrajn li jagħmluha diffiċli biex aħna nħobbuhom, imma fina nsibu reżistenza interna fil-qalb tagħna. Tista' tkun is-supervja, tista' tkun affarijiet oħrajn. Imma il-punt hu li insibu dan il-blockage. Mela ma naqtawx qalbna li ngħidu għax ma nsibx din l-imħabba. Iridu nitgħallmu eżisti kif inħobbu. Għalhekk il-Vanġelu l-aħbar sabiħa. U anke lilkom li forsi bħalissa dejjem momenti qiebsa fil-ħajja tagħkom fejn tixtiequ tħobbu ma tistgħux. Tikkundannawx lilkom infuskom. Il-mar irid jgħallimkom, irid jagħtikom il-qawwa tiegħu. U proprju l-ewwel ħaġa li nixtieq nitkellem dwarha hija fuq il-kelma ta' Alla. Il-kelma ta' Alla eżistijej fil-mixja tagħna biex inħobbu il-minu diffiċli biex inħobbu għandha rol partikolari u importanti. Għaliex? Jiena nsuġġerilek illi meta hemm persuna diffiċli biex inti tħobb, sib vers mill-Iskrittura illi jkun jagħmel ħafna sens għal dik iċ-ċirkustanza tiegħek partikolari li inti kollok bżonn teħleb ma' dik il-persuna. Issib vers mill-Iskrittura biex tkun tista' tirrepetih, titlob bih. Għaliex? Għaliex il-kelma ta' Alla eżistijej għandha din il-qawwa straordinarja, sopranaturali li l-kelma ta' Alla biss għandha. Il-kelma ta' Alla mhux tinformana dwar dak li aħna għandna x'namlu, imma il-kelma ta' Alla twettaq dak li aħna għandna nagħmlu, kif qal il-Papa Benedittu 16 fl-enċiklika tiegħu dwar l-imħabba li Alla Deus Caritas Est, jgħid il-kelma ta' Alla mhix informative imma performative. Mhux tinforma imma tipperforma, twettaq xi ħaġa. Ftakru li Alla l-imbierek meta ħalaq qal ikun id-dawl u d-dawl kien. Mela bil-kelma għandha l-qawwa li toħloq. Mela meta ma nsibux din l-imħabba fil-qalb tagħna, flok nippenikjaw noħduha kontra nfusna u ma nafxiex, ejjew nsibu kelma li nħalluha toħloqi din l-imħabba fil-qalb tagħna. Bħala nsar eżisti aħna rridu nemmnu aħna maħluqin mill-kelma, sa minn ġifhomna, aħna maħluqin bil-kelma ta' Alla. Il-kelma li tkompli toħloqna f'komunità kif jitsan Pawl il-Presbiteri ta' Efesu fl-Atti tal-Apostli kapitlu 20 u l-kelma tkompli toħloq din l-imħabba ta' bejnietna. Allura fejna fin? Jekk hemm xi ħadd li verament huwa għadu għax fil-ħajja jista' jkun ma jkollok xi dewwa, ma jista' jkollok nies antipatki. Nies li fajnejk antipatki, issa għandek raġun u m'għandhomx raġun u għandhom raġun u m'għandekx raġun int. Jekk xi ħadd sar antipatku tara antipatku. Jiġifieri jista' jkun għandek dewwa u jista' jkun għandek nies antipatki, jista' jkun inti antipatku ta' wkoll tħoġġ bi kbira ġifieri. Imma il-kelma ta' Alla pereżempju ħobbu
lil xulxin kif ħabbejtkom jien. Mela qed insibha diffiċli dik il-kelma jiena nirrepetiha ta' Ġesu. Mhux biex niftakar x'għandi nagħmel, imma biex nemmen li dik il-kelma tagħtini l-qawwa li sseħħ fija. Per eżempju, ħobbu lill-għeduwa tagħkom. Mela tirrepetiha mhux biex tiftakar li titħobb il-għadu tiegħek, imma biex dik il-kelma tnissel fik il-qawwa li tassew int tkun tista' tħobb. Aħna għalhekk eżistijej. Kif jgħid San Pawli x'għandru l-Evanġelu tal-Grazzja, għaliex ma jiddependix mill-isforzi umani, jiddependi mill-grazzja tal-Alla. L-isforz uman tagħna jrid ikun imma jrid ikun biex ninfetħu għall-grazzja tal-Alla li taħdem fina biex nikkollaboraw magħha. Mela l-ewwel ħaġa ninfetħu għall-kelma eżistijej.